Il-Bank Ewropew għal Rikostruzzjoni u l-Iżvilupp l-BRD faħħar il-qagħda ekonomika ta' Malta, speċjalment is-sem kontinwu li qed jagħtu l-kumpaniji żeru medji, filwaqt li faħħar il-mod li bih pajjiżna timexxi l quddiem prijoritajiet li għandhom ikunu indirizzati waqt il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, li pajjiżna jippresedi. Dan intqal mid-direttur tal-Uffiċċju tal-Bord tad-Diretturi tal-BRD Johannes Seringer f'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna. Malta tat sema sa minn meta twaqqaf dan il-bank, bank li twaqqaf lura fl-1991 biex jindirizza momenti straordinarji fl-istorja tal-Ewropa, mod speċjali l-waqt tal-komuniżmu fil-Lvant tal-Ewropa u l-gwerra tal-Balkani. F'każijiet bħal dawn il-bank kien strumentali biex jgħin il dawn il-pajjiżi jorġgħu jiġġeneraw lilhom infushom minħabba l-kriżi finanzjarja li kienu jinsabu fiha dak iż-żmien. 26 sena wara li twaqqaf fil-BRD għadu bl-istess san li jgħin dawn it-tip ta' pajjiżi, bid-direttur Johannes Seringer jgħid li l-bank għandu 900 miljun euro għad-dispożizzjoni tiegħu. Seringer tenna li l-bank huwa impenjat li jara 3 prioritajiet iseħħu: il-koordinazzjoni biex tkun indirizzata l-kriżi tal-immigrazzjoni, iktar inklużjoni soċjali u politika li tqarreb il-pajjiżi viċin ta' xulxin. Prioritajiet li magħhom qabel il-Ministru Malti Edward Scicluna li qal li dawn huma fost il-prioritajiet li pajjiżna timexxi l quddiem fit-tmum tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea.